Il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkontesta l-elezzjoni ġenerali ta' nhar is-Sibt fuq it-tieni u r-raba' distretti. Fuq it-tieni distrett Joseph Muscat kiseb 13,968 voti, waqt li fuq ir-raba' distrett kiseb 12,202 voti. Dawn huma ammonti ta' voti li ebda mexxejja partit politiku u ebda Prim Ministru qatt ma kiseb fl-istorja politika ta' pajjiżna sa mill-1921. Fuq it-tieni distrett Joseph Muscat ingħata l-ewwel preferenza minn kważi 60% tal-elettorat kollu f'dan id-distrett. Min-naħa l-oħra fuq ir-raba' distrett huwa ingħata l-ewwel preferenza minn ftit iktar minn 50% tal-elettorat kollu f'dan id-distrett. B'kollox fuq iż-żewġ distretti li jikkontesta, Joseph Muscat kiseb ftit iktar minn 26,000 vot, jew ftit iktar mit-total ta' kemm ikun hemm jgħixu elettori b'mod normali fuq distrett wieħed. Dan ifisser illi waħdu Joseph Muscat kiseb ammont ta' voti illi jiksbu 7 kandidati f'daqqa. Min-naħa tiegħu il-Kap Nazzjonalista Lorenz Gonzi kontesta l-elezzjoni ġenerali ta' nhar is-Sibt fuq it-tieni u s-seba' distretti. Fuq it-tieni distrett Lorenz Gonzi kiseb 4,616 vot, waqt li fuq is-seba' distrett kiseb 7,260 vot. Dan ifisser li fuq it-tieni distrett kienu 20% tal-elettori illi taw l-ewwel preferenza tagħhom lill-Kap Nazzjonalista, waqt li fuq is-seba' distrett dan l-ammont kien jammonta għal 30%. B'kollox fuq iż-żewġ distretti li jikkontesta, Lorenz Gonzi kiseb kważi 12,000 vot. Dan ifisser li waħdu Lorenz Gonzi kiseb ammont ta' voti illi jiksbu 3 kandidati f'daqqa.